Ir-residenti ta' Pembroke kienu irrabjati u d-dispjaċuti għall-fatt li Ħadd mill-Partit Nazzjonalista ma attenda l-protesta li organizzaw nhar it-Tlieta kontra l-izvilupp tal-iskola Chiswick f'Pembroke. Is-sibt filgħodu l-kandidat għal kariga tal-kap tal-Partit Nazzjonalista u d-deputat organizza konferenza tal-aħbarijiet fl-istess post u meta rawh fiż-żona uħud mir-residenti ta' Pembroke marru jgħidulu tagħhom. Ir-rabjati ferm dwar kif il-Partit Nazzjonalista qed joqgħod gallerija fuq din it-tema, ir-residenti saqsow lil Sajd għaliex ħadd mill-Partit Nazzjonalista ma kien magħhom fil-protesta. Ħalli ngħidlek, jiena saponejt li l-Partit Nazzjonalista se jieħu interess u jiġi għandu bżonn il-voti, għandu bżonn jiġbor aktar nies fil-partit tiegħu, qed tifhem. Ħsibthom li se jiġi xi ħadd minnhom, però ma tfaċċa ħadd. Dinha xi ħaġa nazzjonali. Right, I'm sad that the Nationalist Party took today to turn up, because by doing that they've almost made it political. This was a protest on Tuesday that was every colour in Malta. It wasn't Labour, it wasn't PN, it wasn't AD, it was everybody together saying enough is enough. Le, ċertament kien dispjaċir ġur blebda mod l-ewwel net nixtieq ngħid ma nixtieq tiġi politiċizzata di. Din hija weġġa ta' residenti ilhom isofru minnha snin. Jien tista' tgħid ili riċentament residenti hawnhekk, imma min ilu hawnhekk ilhom letteralment 20-30 sena isofru minn logħba politika tista' tgħid. It-tweġiba ta' Sajjd kienet li ma kienx jaf b'din il-protesta. Jien nhar it-Tlieta ma kontx hawn għax aħna l-membri parlamentari ma konniex avżati bil-protesta. Kieku kont. Tweġiba li ma niżlitx tajjeb mar-residenti. Xorta waħda nħossu li di kienet fuq l-news, Facebook tellajnija bla doċ, kien nħossu li kienu informati. Ir-residenti tkellmu magħna dwar kif il-ħsieb ta' Gvern Nazzjonalista kien dejjem li dan is-sit jiġi żviluppat. Fil-fatt fl-1992 il-Partit Nazzjonalista rrid li f'din iż-żona jagħmel Technopark. Fin-1992 aħna minna protesta kbira biex ma jsirx business park, jiġifieri kollu kien fabbriki tal-computers u rrid nara llum dawk il-fabbriki dak iż-żmien kollu li kienu għalqu sar minn tal-aluminium u Gżwanni u Martini, ġifieri sa timmaġna inti Pembroke Industrial Estate kullu qiegħda li ma protestajniex. Issa jiena jidilli li hawn fit-2006 huma reġgħu irriġeneraw biex jerġa' joħroġ għall-iżvilupp kollu. U għamilna protesta purċissjoni, għamilna l-ħadd filgħodu kien u żrajna siġra hemm fuq. Żrajna siġra apposta biex da s-siġra kienet minn għalija tal-ħarub li hemm xi liġi li ma tistax tinqala minn hemm. Għasek issir skola, għasek issir knisja, trid tibqa' fin-nofs. Minkejja dan is-sit baqa' qatt ma sar meqjus bħala żona barra l-iżvilupp.